U ta' pjaċir tiegħi li qed nerġa' nattendi għal din l-attività mtella ferm tajjeb kolli ngħid miż-żgħażagħ Ħrabtini Pawlin li għal din is-sena wkoll bħalma ġara s-sena l-oħra grazzi wkoll għal Responsible Gaming Foundation qegħdin naraw li nagħtu għajnuna finanzjarja b'mod sostanzjali wkoll sabiex tkun tista' tittella din l-attività. Attività li kif qegħdin naraw anke fl-isfond tagħna qiegħda tiġi mtella u qed jieħdu sehem numru sabiħ kbir ta' żgħażagħ li allura iżommhom minn diversi vizzi, però mbagħad tarhom ukoll jieħdu sehem b'mod attiv u allura tgħinhom anke fil-ħajja sportiva tagħhom ta' kuljum. Xi ħaġa li nnotajt ukoll li jisu kull sena dejjem qiegħda ttejjeb il-livell tagħha din l-attività. Ġejt informat li l-attività ta' tfal ukoll kien hemm il fuq minn 110 parteċipanti u din hija xi ħaġa ferm sabiħa li minn ta' eta żgħira jibdew indarruhom b'dan l-ispirtu wkoll ta' attività. Jiena min-naħa tiegħi għalhekk huwa bi pjaċir li nattendi għal din l-attività u nirringrazzja mill-ġdid kull min kien responsabbli b'xi mod ikkontribwixxi, forsi nistgħu naraw nies minn quddiem il-kameras, però kif tistgħu tinnotaw ukoll minnijiet hawnhekk hemm numru sabiħ kbir ta' nies wara il-kameras li jkunu qegħdin jaħdmu b'mod qatih sabiex attività bħal din se titella b'mod suċċess kif fil-fatt ġara. Għatna xil darba rġajna wasalna l-finali ta' attività oħra logħba għal kulħadd imtella miż-żgħażagħ Ħrabtin Pawlini, attività li l-għan prinċipali tagħha u ovvjament li ntellu fundraising għal propju biex insebħu l-festa tar-Rabat. Apparti minn hekk iżda hija attività unika li tinkludi daqsxejn ċertu sport, tinkludi kompetizzjoni bejn it-timijiet u koll ikollna opportunità fejn it-tfal tagħna jilagħbu wkoll fi spirtu sportiv u hija alternattiva oħra għal lob u PlayStations u computers li llum il-ġurnata mdorrin bihom. Għalhekk naħseb hija attività speċjali fejn tiġbor mhux biss rabtin, imma jiġu nies minn naħa t'isfel ta' Malta u għawdex ukoll li jkollhom ħin f'ġimgħa f'tem ta' ġimgħa jqattaw ħin flimkien jilagħbu u jiddevertu flimkien. L-attività tieħu ħafna xogħol, bażikament inkunu ilna minn sena l-oħra nippjanaw il-logħob, il-loġistika tagħha, l-għajnuna li sibna ħafna minn l-Onorevoli Silvio Xkembri u mill Responsible Gaming Foundation u wkoll mill-Kunsill Lokali tar-Rabat għenitna ħafna immens biex intejbu il-loġistika wara din l-attività u ovvjament ma jonqsux il-volontiera. Il-volontiera li biss kuljum ikollna madwar 40 volontier waqt l-attività. Biss qabel ikollna numru ikbar ta' volontiera li matul is-sena jkunu qed jaħdmu biex intellgħu nagħmlu l-preparamenti li jkun hemm bżonn. Fl-aħħar ma nistax nonqos biex nirringrazzja l-Arċipriet u l-kapitlu kollu tal-parroċċa li jtuna permess nużaw it-suntier u l-Kumitat Festi Esterni li jkun dejjem wara l-Kumitat taż-żgħażagħ u jtuna dik l-għajnuna u l-ispinta biex inkomplu nagħmlu l-kuraġġ u ntejbu l-festa tagħna. L-attività wkoll tagħti opportunità mhux biss lill-parteċipanti kemm il-kbar u kif ukoll iż-żgħar, imma anke lill-volontiera li jgħinuna ntellgħu l-attività kif ukoll il-pubbliku li jiġi jarana toffrilhom alternattiva għal vizzji tal-logħob u affarijiet oħra li l-soċjetà tagħna toffri. Il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli qiegħda tippromuovi attivitajiet bħal dawn bħala alternattiva għal vizzju tal-lob tal-azzard bekk inħeġġu l-individwi li għandhom il-problema tal-lob biex jagħmlu kuntatt magħna fuq 1777 jew permezz tal-website tagħna www.rgf.org.mt ħalli bekk inkunu nistgħu ngħinuhom u ntuhom soluzzjoni għall problema tagħhom. Fejn jidħol lob tal-azzard, il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli mhix kontra li persuna tmur tilab f'attività rikreazzjonali u ta' divertiment. Il-problemi jibdew jinqalgħu ftit meta dik il-persuna tibda taqbes il-limitu finanzjarju u kif ukoll il-limitu ta' ħin. Hemmhekk sfortunatament tibda tinfetaħ bil-mod it-tieqa għall-vizzju. Barra minn hekk il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli tibqa' temmen f'aktar riċerka, f'aktar tisħiħ fil-kampanji edukattivi, inkomplu nsaħħu it-taħriġ fis-soċjetà hemm barra u nkomplu nkunu ta' spalla għal dawk il-persuni li jkunu qegħdin ibatu l-vizzju, mhux biss imma anke tal-madwar. ċemplu 1777.